Il-qorti liberat lil ħames aħwa Farrugia minn kull akkuża ta' kompliċità b'tixħim jew korruzzjoni ta' uffiċjali tal-Eni Malta u l-kumpanija Mediterranean Offshore Bunkering fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt tal-2005. L-akkużi kontra Antonio Farrugia ta' 79 sena, Gaetano Farrugia ta' 76 sena, Raymond Farrugia ta' 73 sena, Salvo Farrugia ta' 72 sena u Emanuel Farrugia ta' 70 sena kienu mbdew fl-2015 wara li huwa stess George Farrugia li nata maħfra presidenzjali qabel l-2013 kien implikom fit-tixħim tiegħu li kien ilu għaddej snin. Dan niżvilupp fisser li maħfra presidenzjali li natat lill-istess George Farrugia fi żmien l-amministrazzjoni nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi qabel l-elezzjoni tal-2013 biex jgħid il-verità kollha ma servitx biex tinstab ħtija. Il-qorti laqgħet ukoll l-argument tad-difiża tal-ħames aħwa Farrugia li sissa għadu ma nstab ħati ta' korruzzjoni f'dan il-każ u li żewġ uffiċjali li kien xed kontrihom ukoll George Farrugia kienu nħelsu wkoll minn kull akkuża. George Farrugia kien allega li ħutu kienu jafu x'qed jagħmel f'dan il-każ ta' korruzzjoni tant li ġieli ffirmawlu ċekkijiet u kienu qed igawdu minn dak li jidħol fin-negozju tagħhom. Minkejja dan fl-iżvilupp li seħħet tlieta filgħodu, il-qorti m'emminitx il-verżjoni tiegħu anzi ħareġ li hu kien iġiegħel lil ħutu jiffirmaw l-ċekkijiet vojta bl-aġla waqt li ħutu lanqas kellhom dħul mill-profitti tal-kumpanija u kienu jieħdu biss il-paga regolari. Anzi nstab li George Farrugia kien qed ixxifhem lil ħutu lill-kumpanija Power Plan ma kienx sejra tajjeb u ma kien jippreżentalhom l-ebda rapport. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Safraċ ukoll skartat il-verżjoni ta' George Farrugia meta qal li kienu implikati biex vettura tingħata brigal lill-uffiċjal pubbliku, meta fil-fatt dan tal-aħħar kien xtra b'mod regolari u preżenta il-kambjali tagħha. Dwar il-każ ta' pendenti fosthom kontra l-ex-chairman tal-Eni Malta Tancred Tabone li fl-2020 ukoll tilef kawża kostituzzjonali meta talab li l-proċeduri jitwaqfu.